nisma xieħsejjes jgħamlu l-annimali ħafna minnom lili jiferħuni izda xie uħrajn lili dejquni inħob nisma xie kelb jimbaħ meta ma jkun xie rabjat jew għattus li kun inewaħ fuq xie kuxin ixxamplat iddejjaqni xie nemusa illi ddur fil-kamra tijaj tibda toqros tibda zzarżar donna tkun trid taqbad miegħi Żinn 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 inħob nisma x'iħsejjes jagħmlu l-annimali ħafna minnhom lili jiferħuni iżda xi oħrajn lili dejquni Inħob nisma dawk l-għasafar kull filgħodu kull flaxija Il-kol jannu ġoxi siġra donnom jgħidu l-Italija Imma l-ħosta xi dubbina ddur id-dur qisar għaddina Fitta fitta m'għandix ħnina taqbad dik il-kantalina Żinn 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 żinn